Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Il-Partit Nazzjonalista aħjar jara x'jista' jagħmelu biex jibdel l-affarijiet. Kien dan il-kumment ta' Kert Sansone, ġurnalista esperjenzali fi blog fuq il-Malta Today, tkellem bħala armchair critic. Dan wara li dawk li jikkummentaw dwar is-sitwazzjoni fil-Partit Nazzjonalista ġew deskritti bħala armchair critics, jiġifieri kritiċi dilettanti jew bla esperjenza prattika, f'Kunsill Ġenerali b'diskorsi arroganti jew iddominati mill-firda li hemm fil-Partit Nazzjonalista. L-armchair critics jagħtuna ħafna pariri, ħafna lezzjonijiet b'dak li jikdbu u jgħidu. Lil dawk li telqu mill-Partit Nazzjonalista biex jappoġġjaw lill-Partit Laburista Lawri li jaqrib ħafna tal-Għaqda Repubblika sejħetilhom opportunisti. Lil dawk li forsi jagħmlu pass lura għax il-politika tal-Partit Nazzjonalista m'oġbithomx sejħetilhom beżżija. Il-beżżija jitilqu mill-partit. Fl-istess ħin hija fetitilha fuq l-istarriġ tal-opinjoni pubblika. Ħanajt naqra fuq daw is-surveys. Jiena il-President tar-Riċerka Politika u ma nistax ma nsemmihomx. Meta taqraw dawk l-Emberkin surveys, aqrawhom daf moħħkom li hemm margin of error plus or minus 3%. U għja ma naġlux nieħdu deċiżjonijiet fuq is-surveys. Ejja nkunu bil-għaqal. Dwar dan, Kert Sansone kiteb hemm ħafna fil-Partit Nazzjonalista biex wieħed ikun frustrat u s-surveys u l-istħarriġ tal-opinjoni pubblika definittivament mhux waħda minn dawn il-kwestjonijiet. Imma jien min jien biex ngħid lill-Partit Nazzjonalista x'jagħmel. Wara kollox jiena armchair critic li l-opinjoni tiegħi tista' tkun skartata u mormija fiż-żibel, żied jgħid il-ġurnalist ta' esperjenza. Evidentement din kienet botta diretta għall-attitudni tal-mażula tal-establishment għal Bernard Grech u l-Partit Nazzjonalista. L-armchair critics jagħtuna ħafna pariri,